Is-Sindku tal-Fgura Pier Dalli u l-Kunsillier Xavier Camilleri instabu ħatja mill-Bord tal-Governanza Lokali dwar ksur tal-liġi dwar il-Kunsill Lokali. Il-każ imur lura l-ħamis 29 ta' Novembru 2018 meta s-Sindku insista li ssir diskussjoni dwar mistoqsijiet illi tresqu f'din il-laqgħa mill-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello. Madankollu dan imur kontra l-liġi tal-Kunsill Lokali li tgħid b'mod ċaru tonti li kull mistoqsija għandha ssir u tiġi mwieġba mingħajr diskussjoni. Meta Charles Bonello nnota dan u oġġezzjona mas-sedja b'numru ta' points of order, mhux talli ma natax raġun anzi spiċċa akkużat mill-Kunsillier Laburista Xavier Camilleri li qed jipprova jagħmillu sarima ma' ħalqu. Fid-dawl ta' din l-akkuża li saret b'mod ripetut, Charles Bonello għal diversi drabi talab il-protezzjoni tas-sedja iżda ġie injorat u din il-protezzjoni ma natax. Dan apparti li s-Sindku propona li r-risposti jingħataw fil-laqgħa li jmiss tal-Kunsill Lokali wkoll bi ksur tar-regoli tal-liġi dwar il-Kunsill Lokali. Fil-fatt fid-deċiżjoni tal-Bord, Charles Bonello nata raġun u joħroġ biċ-ċar li kellu kull dritt isaqsi kull mistoqsija li għandha x'taqsam max-xogħol tal-Kunsill u li kull mistoqsija għandha ssir u tiġi mwieġba mingħajr diskussjoni. Il-Bord tal-Governanza tal-Kunsilli Lokali saħansitra fakkar lil partijiet involuti fil-kodiċi tal-etika għal rappreżentanti eletti li jitkellem dwar ir-rispett lejn il-kollegi ta' rappreżentanti eletti, l-istaff u l-pubbliku.